Min ftit aktar minn 750 swab li saru fl-aħħar 24 siegħa ħareġ każ pożittiv ta' COVID-19 f'pajjiżna, filwaqt li l-ebda persuna ma fieqet mill-coronavirus. Għalhekk, in-numru ta' każi attivi f'pajjiżna huwa dak ta' 40. Minn mindu faqqet din il-pandemija f'pajjiżna fis-7 ta' Marzu, il-każi issa telgħu għal 665, hekk kif dawk li fiequ issa telgħu għal 616. Hekk kif pajjiżna daħal fis-16 il-ġimgħa ta' din il-pandemija, f'dawn l-aħħar 4 ijiem pajjiżna rreġistra ammonti żgħar ta' każi. Dawn iċ-ċifri li ta' kuljum qed joħorġu fuq il-paġna tal-midja soċjali tal-Ministeru tas-Saħħa mhux qed jixxandru mill-midja tal-Partit Laburista fuq istruzzjonijiet li jingħataw il-ġurnalisti. Intant wieħed jista' jinnota tnaqqis fost dawk li marru għat-test fil-fatt l-ammont ta' testijiet li saru reġa' niżel sew taħt l-1000 li huwa l-ammont medju ta' testijiet li saru fi 3 xhur kemm ilu jirriżulta l-ewwel każ ta' coronavirus f'pajjiżna.